botti dwar il-predeċessur tiegħu u attakki partiġani kontinwi. Hekk ġie deskritt id-diskors tal-mexxej Laburista u Prim Ministru Robert Abela fiċ-ċentru Laburista fix-xahar Għawdex fejn ħareġ aktar fil-beraħ il-qasma illi hemm bejn il-faxxa ta' Abela u dik tal-eks mexxej Laburista Joseph Muscat. Għal aktar minn darba matul dan id-diskors rema t-tmexxija ta' Muscat brabta mal-iskandlu l-frodi ta' 3 sptarijiet illi l-gvern kien tal il-Vitals u sussekwentement l-Stewart. U insista illi kien hemm deċiżjonijiet li setgħu jittieħdu ħafna ħjar madanakollu, surrealment, naqas milli jsemmi li hu kien parti fundamentali mill-kabinett ta' Joseph Muscat minn Ġunju 2017 kif hu kien il-konsulent legali tal-istess kabinett. Ta' fil-waqt li bis-sentenza tal-qorti li tat lura l-isptarijiet lil poplu Malti u Wawċi issa saħaq illi l-gvern irid ifassal it-triq il qudiem l-istess gvern immexxi minnu illi ma għamel xejn biex jingħataw lura l-isptarijiet lil poplu, l-istess gvern magħmul mill-istess nies illi approvaw dan is-ser minn but il-familji Maltin Wawċin. Robert Abela għażel illi jibqa' jattakka lil Partit Nazzjonalista u daw kollha li jsemmaw leħinhom kontra l-inġustizzi kif saħaq illi dawn iridu jfixklu s-serenità fil-pajjiż. Abela insista li Partit Laburista fil-Gvern qatt ma kien arroganti. Fl-istess waqt iżda illi qed ikun superf ma' ommi mnikta li tilfet lil bina taħt it-tiġrif ta' binja taħt kostruzzjoni. Dan kif Jean Paul Sofija iżagħżugħ ta' 20 sena li tilef ħajtu traġikament f'Kordin f'Diċembru għadha titlob lill Prim Ministru sabiex jiftaħ inkjesta pubblika indipendenti. Iżda hu qed ikompli jinjora l-appelli tagħha u ta' post oħrajn. L-istess arroganza u supervja li wera ma' studju mwettaq minn esperti u kummissjonat mill-Gvern stess illi wera nuqqasijiet kbar f'dak li kellu x'jaqsam għajnuna lil vittmi ta' vjolenza domestika. Studju li kien tħalla fuq l-iskaffa u li waqt li kien ġie mwarrab inqatlu żewġ nisa vittmi ta' vjolenza domestika. Konklużjonijiet ta' inkjesta juru biċ-ċar li Bernice Ċilja waħda mill-vittmi li inqatlet taħt idejn żewġa inqatlet għaliex is-servizzi tal-Istat ma offrux riżorsi biżejjed rakkomandazzjoni illi kien għamel dan l-istudju injorat minn Abela. Għallaqstant, wara nofsija diskors Robert Abela għal darb'oħra naqas milli jgħid min se jerfa' responsabilità l-kwistjoni tal-Vitals, min se jerfa' responsabilità politika b'rabta man noqqasijiet illi waslu għal qtil ta' u min se jerfa' responsabilità għal mewt ta' eben sabiex każi bħal dawn jiġu evitati akkosta kollox. U ċar illi Abela qed jibqa' ma jweġibx.